jekk kemm attività li ċertament kulħadd jinduna jew ikun hemm diskussjoni dwarha, hija l-kwistjoni tal-kostruzzjoni f'pajjiżna. Illum se nħarsu mhux mill-perspettiva ta' jekk għandniex nibnu jew fejn għandna nibnu, suġġett so, importanti wkoll. Imma kif nistaw nagħmlu affarijiet aħjar bil-galbu u bċertu professionalità. U biex n-diskutu dan is sujġet fl-għol parti għanna in-nies li huma t il-players, in-nies li huma importanti biex dan il-xol u biex isseħ, u bat fit-tini parti għanna il-policy makers, dawk li għamlu il-liġijiet jew inkella jaraw li liġijiet jiġu enforzati jew jibidlu il-regolamenti li jaraw dill-industrija tant importanti wara sigla ebqaw Għazzili għazirtu l Mana maħna il-lum it-tnejn fuq TVM Extra. U maħna fl-studio fl-ogħel party tal-programme, bħat ikonna zaħuċ mestidna uħra, infatti ikonna l-ministru u l-kellib tal-oppozizjoni li jitratta u mux bizz dan il-sujġet, senħarsu, senfukaw fuq dan il-sujġet partikolari, maħna palissa fl-studio, Michael Sevala, prezident MDA, mux uġdijt, mux organizazzjoni, kieku ta' għajna naħseb. 15 s-sana ilu ma kontu x-tezistu, ma min 15 s law sirtu t-istatejt household name kif jeddu l-Ingliżi. U Andrepo Tsuto li t-istatejt u kol muġdijt, kamra tal-periti, il istatejt il-nies li u jihur direttament u indirettament u ma t <Constitutional> <imurity> jagħmlu parti minn mux minn diskussjoni, ma s-seppu huma importanti biex naraw kif nistaw nindirizzaw ċerti temi, problemi u nsibu soluzjonijiet. E duru indur fuqek, Michael. L-għolet biex li t-ġijaw. laħar darba ma' Andre Kallus, kienem kustjoni fej jintomant kom polisi et li s stramba biex ma' biex maħħa. Ma' eja nejdu, eja movjament, ovvjament, ovvjament, diskors biex ikunem. Issa mux għedin t-kalmu tibni ma tibniġ. Dak argument kompletament differenti, importanti l-għasib s dik diskussjoni dis Tejt li u, nafu, ma nasib li għanna bżon nirrevedu. Immur u l-ura naraw xe tal-pajis. Imma l-kustjoni tal-kontratturi, l-kustjoni ta' min għet jibni. U emmek għanna ħafna regolamenti, u għanna ħafna agenziji, istituzzjonijiet, li bħi modi uħor għandum xaq smu dal operat bizbiz jek nsemmi il-BCA, il-Planning Authority, l-OHSA, il-Polizija, il-Kunsil l-Lokali. Nasab, il-semmi jitnejn uħra għanti għieku. U għanna t-statejt problemi n-għalaw minn zmin għazmin. Aċtħan tema t-tivita. Jilħan illum, xin il-situazzjoni, xin u state of play, se nibqaw kif aħna, se nħallu laffar din kif l-umma, xin il-state of play, nasib ġveri kif u naraw il-barometru. Aħna l-industrija tagħna għana t miss ma' zbataċ il-autorita' differenti governattivi. Allura, jem waħda mill l-affarijiet fil-passat l-affarijiet kienu iktar sempliċi, kienu inqas burokratiċi, U l spiċċajna, ta' kem sparpjajna il-responsabiltajiet fuq autoritajiet u differenti. Illi fil verità un meta mita' t ħażina, għazina, ma' jibda jifem il-torta mi. Aħna ġviri, wahda mill-affarijiet imma l-prinċipi kardinali bħal-issa uwa il-licenzja tal-kontratturi. Għax aħna nemnu illi bħala investitur, sviluppatur, Għax imi differenza bej sviluppatur u kontrattur. Sviluppatur għu għadak li il bniden li ix l-art u um, għajbda jibnija. l ewwel li jmur huwa għand perit. Japplika għal permessi un bħad għajbda jabbat il nies biex jaħdmu. Issa, għu minn diffikultajiet il-li għaw il-lum huwa il-li il-kontratturi sfortatament, għadna għadda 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 licenzjati aħna u l-kam tal-periti inna naqblu fuqa għad numru ta' snin li għandu jikunem struttura fej l-kontratturi jieġu irregolizzati. Iġifiri, kontrarjament li għal kulmin min jaħseb, aħna li kuna il-kontrolli, imma l-kontrolli fej jamlu sens, mux indaħlu burokrazija li fil-verita bitwassala l-imkien. ħanna ħafna burokrazija, ħanna ħafna spejjes, daħħa nas pejjes illi mu şey. ma jwaslu fi xħej. Ma, biex nkunu issa ferma kullħat, biex nkunu ferma kullħat, t-fruan da. il li dinja t tifta li kibret. Kibret, ħafna. Splodit. Għal-kem statistika interessanti ta' Central Bank. Juri li kienem t-naq izzajr, believe it or not, kif jajd l-Inglizi, f settur partikolari, minn من الاخر رابورت تال بنك تشنترالي يوري اللي كانت زاير فوق مده اربع سنين انترسانت هفنا اما ايا ايا ما مدروش فوق دال بونت فوق دال ايب الفات لي كل هاتي سوي وخال في كل هات اتايت زاير نتكلمو سو في الاخر من الاخر الريسبونسابيلتا فوق مين ستا fuq bħala pala zviluppatur, inti zviluppatur, inti investi, inti riskja, inti taq fuq rasek, inti tiġi kritikat, naħseb fit-tajb u fil-ħazi. Imma, imbaħt fl-axar mill l minn responsabli, il-perit, minn jgħamil il, il, min, il is min, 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 kostruzzjoni il-gvern il li minu, ma jinforzax, l-autoritajiet, minn minn Il-sistema għandat tkun wahdi tar-sempliċi, inti għandek li zviluppatur, li mur antil l-professjonist, il-professjonist jiprapara l-permessi u kif ħajsiru xolijiet. Un-baħt jitqabdu l-kontratturi, il-kontratturi jiridu jiġu marfin minu serju u min serju, għallura ħajkunem dil-kontrol tal-licenzja. Čiġi fil-min serju u mu serju? Čiġi dan dil-kontratturi tal-affajet aħħum. U kontratturi li meħan mu sowa aħna nix iġviri u fil feta kull minu serju i-bati mita ikunem nis illi jaraw il-kontratturi mux tal-affari taħħom Infatti, aħna bekk inni di il-prinċipi, kardina tal-MDA, feri fer playing fit. meta jinti kollok kontrattur ma jahdim kif se post, il-kontrattur serji ma jahdu xpieċir bija. Ta' u għandur fuq għandre pizzuto, ta' jifisser li biex wieħed ikun eventualment licenzjat pala kontrattur, irrid ikollu ċertu standards. Eżatt. U dawk l-standards irriġu irrid irregolati. Eżatt. Issa naħseb hemmhekk għandna triq fit-tala mhux ħażin mhux hekk. Waħda mill-affarijiet kienet fuq l-iskej ta' snajja tinsix illi aħna l-bita xogħol il-kuntrattur l-ikbar diffikultà u ma nħarqu. Ħamu effek ftit. Dita l-iskej ta' snajja punt importanti. Ikonna namru programm ieħor, Andre Pezzuto, Gazzetta lokali, rapportat li kienem diskussjonijiet bejnietkom, li kienem forma ta' sinerġiji bejnietkom, li intom minn li li għara kollu, xtaħmu id-fit. <cithé> intom t-krejaw id-dizinji, ħafna drabi l-klienti kunet t-jafas fuqom, emmintom għandkom u koll opinjonijiet bsaħetom ħafna dwar xkienet jġri u xmuxet jġri. Dalla fardilli għadu kifqal ma' kis dwar il-bżon tal-licenzja, naħseb konsensus. Imma kif għanna nimxu issa, għax daj fisser koll li se nollu l-standards. Nollu l-standards biex, ovvjament, minn ikunet jgħamil għan il-xol, ma jgħamilx li zbalji li għetin naraw mod konsistenti. Mux forsi b'dik il- uh, ma mod konsistenti għetin naraw zbalji li ħafna dabisa sa jgħaslu għal-inġidenti Mela, inti qabel bdejt tistaqsi min responsabbli kux id-developers, il-periti u il-gvern, eċetera. Aħna konna ħriġna niftakara ċara press release fit-2019 f'dak iż-żmien meta kien għandha ddejja dak id fuq dik il-legal notice li il famuża legal notice li kienet ħarġet. U titlu tal dik il-press release konna ħriġna kienet kienet tgħid: il-periti jispeċifikaw, il-kontratturi jeżegwixxu u l-gvern jirregola. U dawk għandhom ikunu ruoli. Issa, sfortunatament, il-responsabilta tal-ezekuzzjoni ta' xoll il-mod kif regolata l-industrija għet id ħafna fuq il-periti. Meta dan mux xollom li jizegwi xo xoll, għaxin kalla nintafaw kontratturi għahna. U t-tizix maħniġ wahedna unek. Jess, jess. Għedin wahedna fil-studio, ma għet jarawna t-tel-spettaturi. Meta t-tejt nizegwi xo xoll, xiex t-tejt Mela. Di Sistema internazjonali, s-sistema għadha għek, jġviri, inti kollok, minet jt-dizinja l-proġett, metta najdu d-dizin, no jġviri mux jgħabat karta bil-lapes u jgħamel il-shading, il, il bil-lapes u l laffarid il pittar il-karti. id designs ikunu specifications b-instructions ċari, ta' xirri t il kontrattur, il kemmi r x-tip xtib tal-solation xtib ta' dranaċ, sistemi plumbing, ecc. L-għoli, ma l-opera kollu biex u għiħet jara li da' jisir, il perit t-għat għandu il-responsabilta. Zgur li għandu il-responsabilta. Le, le, għandu jina ma' rriċ għal il tal-periċu, jaxin kalla nistaw narmu l-warrant. So l-warrant għada għem għal-raġuni, u l-warrant għada għem biex il-publiku jkollu moħħom istriħa li minn għet jiffirma daw il-dokumenti għun jimbeniet jiprepararom. Uwa licenziat, u kwalifikat, U rkonoxxut mill-istat biex jagħmel dan ix-xogħol. Il-counterpart tal-perit on site li huwa l li huwa l-persuna li aħna bħala il-klijenti u aħna kif aħna, ġifieri meta il-klienti, id-developers ukoll jafdaw biex jeżegwixxu x-xogħol m'għandhomx l-istess skrutinju kif għandhom il-periti. Sawa, issa, apparti l-iskrutinju m'hemmx ukoll id rent biex dak li jkun jaħdem bil-galbu. Sawa, ġifieri jekk inti għandek xi li waqalu għaddim u flok ħaxsibu mar tafaw fġem ta' triq laħrax. da jirġaj kompli ħaddim laħda. Sa' biex nkunu biex nkunu fer, biex nkunu fer ma' kullħat. Sa' jina għanelik, ċertament, nasib u jħedmen li kritiċi ma' mux il-kontratturi. Jamlu

u kien incident, inċident, ġara incident fat kon li wasal infatti imbagħad kien hemm follow politiku. Ma il-punt huwa li kien multa interessanti multa lejn iż-żviluppatur, il kontrattur u l-sajt officer li kien ukoll perit. Jifieri kien hemm il-problema hija ta' tlieta li huma. Din hija realtà il-problema tal-tieta li huma. Jew għandek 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 xi ħadd li għandu jkun responsabbli fl-aħħar mill-aħħar minn da kollu. Mela. Kif qed ngħidu qabel, jekk il-perit ta' struzzjonijiet ħsien l il-kuntrattur għandu jfaħħal perit. Issa aħna nagħmlu investigazzjoni wkoll ġifini. Ma nitħux mhux se nitħux. Mhux għandi ma qed ngħidlek mod ġeneriku, jekk il-perit jagħti istruzzjonijiet ħsien għal il-kuntrattur, għandu il-perit. Jekk il-istruzzjonijiet huma tajbin u l-kontrattur jammar xo ħazin Ma għandu l-kontrattur. Dik t-tkun sempliċ s-sema għek, Issa, jekk' għammu xħana s-simplifika għabdan il-mod, ħajb għajkonna dat tib ta' dak i għuħħal fliħor u dik u ma nafux tamar. Ejja mwur l-għura. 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 l għura l għura ejja mwur l għura ejja mwur l għura l għura l għura l għura l għura nitrattaw ma il l-entita. Muxu, muxu ma, aħna rridu nittrattaw fissimom fil-verjeta. Ujwa, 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 ma fil-laħan il-proċess kollu jorbot ma żbatax l-entita. Ekko. Fl-opinjoni tijak, pala kamrat għal-periti, xanda tkun l-affari? Għanda tiġi proċessata b iktar, iktar sempliċi? Metan iddu sempliċi, mux iktar iktar l imma xe proponu? Mela, fil-qosur ħafna. Ta' nesnejlek, mela, l-ewel ħagġa li għetni proponu ija li dawn ir ruoli ta' regolamentazzjoni ta' l-industrija għandhom iġu ċentralizzati. Għifir, jekk għandek regolamenti ta' fire safety, dawna ma ta' mis-sens li għahna għodun morru naħlu xieġu matej, jow tlieta, jow xar, jow xarrej, Civil Protection Department it risposta j opinjoni. Din għandha tkun, għandu jkunem standard, sawa, iffurzat forzat bca ovvjament, jivvolvu jiv s-Civil Protection Department fid drafting tijaw, imma il-regolamenti tal-bini għandhom kunu ċentralizzati f'awtorità autorita wahda. Ma jistax ikun aħna niddiljaw ma daw l kollha, jitkolla. l-era, m-transport Malta, m-l-SCH tal-heritage. Tantem autoritajiet li aħna Naslu ma' entita un-bat neħlu moħra. Fimtek, all right. u Naseb kull min, dan u għapajis fejn għanna ħafna homeowners, għanna ħafna nis li investo u koll fil-propieta. Għivir jafu da kollu, għandhom idea. Pero l-effetto koll, sejvek nistani t-ziddi, li nflok il-periti għet jiffukaw fuq il-dizin u fuq l-specifications biex għanna nollu l-level tal kwalità tal-bini, għet naħlu l-ħin fil-karti, في في الفورمولي في ميز في التليفون اه ما لا يا نوت برو فاجا يا جماعه ان تقبل انتم تقبلوا اش الشيء داليم هم... ليام سينرجي ام كونسنسوس دالدا انتم تقبلوا ما لي عندهم كون ام ستاندرد ما نيشان اتنهار ب منال الفات يا. ما نيشان اتنهار من الفات ما لا فورس تو مايكل اش امبورطانت ما لا تقبلوا لي ان دو كلام سمبليفيكاسيون تا ديل حاجه اما تحسب لي ام ħan n-poġġi li b'dan u rida li naslu, m-ir-rida, ovvijament, rida politika. U t-tina ħagġa, taħseb li emm xaqta dawl, ma taħn t-nitka mufu x ta simplifikazzjoni taħdil ħagġa? ħahna, ħahna diskussjoniet ma l-ministru, ma l-diversi ministri, ikolna ħafna. will emm, u ma kif il-għven kif jieġi biex jimplika, biex jimplementa ċertu tibdiliet, emmek jinn i neħlu

راجعولي كل خط يحسب كيف جايتو على كيف تجي تعمل okay. تبديلة كيف تجي تتكلم نحلو أنا احنا أهنا الموديل يكون سامبلي عنك الكامرات البيريت تتعلم كل خط يريدو موديل فين Miskin b'nidemem għan barra biex japplika l tiqa il-fajl tiegħu imura għan l-autorita. Jek tibni torri, imura għan il l-autorita. Diki għal-sistema l-lum, illi għallura t-tisbicħa. Għallura, għal-għallura, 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 biex tkun wahda water U biex anka tkun enforzabli. Għaxek l-problema li nasib dal-pajis għandu bizibilju li ġijiet f'kull qasam partikolari. Biex tenforzom argument din johra. kieħu kellek tejt? Jena jiet fi frar, lo ta' frar l-lum, u għabel manasala dal-punt, nitratta dawn il-tlet punti. ċenu ma dawn il kienem tlet punti. t titratta mill-ewwel tgħid jien dar qed nagħmluhom. Imbagħtejha noqod Ek Ekk hekk waħna kien naħdmu. Il-liċenzja <g> tal-kuntratturi <curios> ta' twaqqiq u ta' tħammir l-iktar l-iktar parti fil-bini li hija delikata. U mbagħad fl-istess ħin irridu nissemplifikaw ċertu proġeduri li huma sempliċi biex tbiddilhom. Per esempio, ho una farietta, per esempio, una elettricità. E per esempio, non applica compliance a alcun appartamento.

Andre Pizzuta kamen dal periti. Taqbel ma dal approċi. il priorita l-lum hija l-licenzjar. Kif anke bħabba li ġara mija evidenti li dik hija priorità l-lum. Nasib li jmiss u li namlu dawn il-standards ċentralizzati ta' dizin, ta' u building compliance. Emma il-proċeduri li sfortunatament kulħadd isu għalmenu din l-impressjoni li għandi jiena forsi ma nafx Michael. Li dana kulħadd jivvinta l-proċeduri

il-li kull sajt tfuwa bil-pinsel, et tiġi miet telu di kull sajt spejjes un bat fl-istess il-min jattakkaw l-li il-li l-prezzijiet. Aħna, fil-verità, jekk jem possibilta, jekk possibilta li jem post storiku, arkeologiku, taċċertu da. Inti ma tagħtix tortu is-suprendenza biex jagħmel biex aċċerta li żgur ma jkunx hemm min jaf kemm postijiet li ma jkunu marufin. Imma għandik il-perit, aħna bek. il jgħid il-perit għandu jkun il-persuna responsabbli, iġwir jekk jiena inti taqbadem bħala perit min'hinix perit. U għatwa se jkun. Jekk taqbadem bħala perit

ma tħajniġ dik direzzjoni Argument, diskussjoni komuni differenti. Ma jiex n nisma kumment, ovvjament, etnejxu fil-dinja tal-lum u l-politici jid-determina u l U l birħ għal-Premissu għadda kumment fuq l al Għan għasir ħafna, kument għasir. l għal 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 li għal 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 il-Viżjoni li għanna għal dan il-pajis. Mek kellna sew ċazliet. l ewwel wahda li nejdu illi s-suq tal-propieta in Tkun deċizjoni li ekonomikament ma ta' sens. Iżda kellna għazla illi nid direzzjonaw li l-minet jixtri l-propieta li fejni għal vizjoni ta' għana. Illi propieta li setet baqad dilapidata, illi setet baqad battala, illi setet ġizviluppata minn floket nejdu nam pis biex dik il-propietan ma Et natu nċentif biex li x-xerrejja tana u jishtru dak it tip ta' propietan. Ovjim, njidin diskussjoni impossibli li ninsibu tarfa f'dal-ħin għad dispozizjoni tana. Iż-żem jisu rida politika, jew kella arfin politiku, imkien, li dal-pajis u għaxkajken, dal-pajis għandu rizorsi limitati, erja limitata, u rridu nkunu kreativi. U wow għonek jitlu il-periti li naħseb li minn dak li għanna nerġaw insibu l-ħjar mod kif.

Nasab li sfida li għanna hija sfida ta' kwalità, hemm sfidi wkoll li, xillum, u li isu, nek, isu, ma semmejniex illum ta' tibdil fil-klima wkoll isu hawnhekk isu tanti priorità low priority bħalissa meta t perempju per nies il l-faċċa tifnos ta' triq li però hija fil-livell internazzjonali għandna anke obbligi bħala pajjiż. jgħja ma nistgħux ninjorawhom dawk l-obbligi Ifimni, tifhem u koll, tifhem u koll, impossibli niddiskuti kull fuq. Viva, naturalment. jela nifhem dil-kwistjoni tal-klima, imma il-realtà hija li qed nitkellmu sa fuq. Razon det, jiġifieri dan huwa pajjiż kejken. Fej kulħadd jitkellem jien nixtieq ikoll il-kampanja. U mbagħad ma jifhimx li nollu ma nollux, l-argument Ġveri, rridu l-kejk. Ma mbagħad ma rridux li l-kejk ikun bil-krema. Dan huwa propju għaliex l-pjanar u importanti u l-pjanar id kun isir b mod kompetenti u bil jek jista nazjonali ġivir mux jikunem xaħat jimponi ċertu policies li jimbat ma jikunem disagreements, objectors, NGOs Wasal li zmin li nil ġo kamra il-jista jikun għus kolla tiġildu wahda sobejni niġildu wahda sobejni jitna bi kifijajt il-Malti un-ħorġu b

mela ħna xaħna najdu l-affordabilta jiti kollok stok ġġid diħel ħabba id-domanda għax il-problema hija illi id-domanda għetti gber billi inti għandek ħaddima barranin għandek nismi l-Unijin Ewropeja ġejjin għandek il-demografija maltija li għabbel familja Ma nisax ma suġġetti għolħax l-ittramen skadirna l-ħin imma jibqa l-fat li jem ħafna stakeholders ġiviri metan nitkallmu fuq ambientalisti ma għorġan nitkallmu fuq ambientalisti nitkallmu nis normali Na, nis, li, normali, nis normali u manis li, li li, li bini, bryta, am, am, nis li yeidu, li jajdu li pajizna għandu bżon mela li jkollu l-bini, għandu bżon li kollu affordabilita, bżon l-kampanja. Em nis li jajdu li għandu bżon li l-high rise, għandu jivri jina sepp li jem taħlita ta' kullħat. Jina nishti nalla. Ta' kampanja, konna bħala illi aħna ma' għedin najdu fard veġni, ma' għandu debda tip ta' bini ġdi. Bix li konkluda, minuta kull wieħed. Urġenti, mot urġenti, licenzjar għal-kontratturi, standards għoljin u da jista jisir min l jew jo għanna n-standu li jekk il-gvern jimvolvina um, fid drafting ta dawn l-affariet, għasab nista għaslu bil-esperienza u bil-kompetenza fakultana, speċjalment għal-rizultat malajr jieġi ħaffariet bi settajt. Liċenzijat għal kontratturi u inċentivi biex ikunaw bini iktar sostenibli. Inċentivi ġiviri għal minni bieħu jishtri, dawn mat minni jishti bħalissa, aħna proponjnija fil-baġit li jadda, għanna bżonna l-lum qabelada, un u għodin n u l-għven jirra fuq għadin għax bini sostenibli anka tal banek rajna ħafna stajjeddi l-ġimata l-banek e jemżon diskussjoni uħra fej jinkunur ridu n-nas illi l-banek iddu jiselfu fuq bini ktar sostenibli. Iddu naħmu fuq għaw kol sejvjer. Suġġetti komplikat li għajjem ħafna mistuqsij dwar l-spejjes li kħarġuħar l-affordabilita, għas kellimna fuqa kik għanna real estate agents. Imma, fimni, dan uħrin disponibli. Ringrazzjar Michael Sevala, Andre Pizzuto, titilqux, għax għara l-break ikonna għanna l-politiċi jissa. Ibqaw ma' għara l-break. Grazzi tal-libqajtumana umana taraw ekstra fuq TVM. Qabel konna nisemgħu Michael Stivala u Andre Pizzuto, MDA, Malta Developers Association u il kamra tal-Periti. U-suġġett tal-lum provjament huwa fuq dak li fil-qasam tal-Kostruzzjoni, Sen semmissu ftit suġġetti uħra imma dadda s-suġġett lum Is-suġġetti li ovjament fuqhom kolħat, fuq kulħadd tkun għaddej minn Malta u Għawdex, u xi isu għaw dill-attivita li ma għafqat. għaf U ċertament, bla dubu ta' jekk ħagġa li rridu nammettu ija li dan huwa motor ekonomiku, għal parti il-fat li realistikament em statistika li turi li t naqis dall l jem t-naqis zaħir f'dak li għandu xaqsam mal kejk ekonomiku. U ma dak argumenti u nitkarmu dwar l-ekonomija -le -le u l-futur. Futur. Ministru. Stefan Zilzol Pardi, Grazzi tal-isib til-ħin tkun maħna, l-ħtisan li zammiet kellem tal Grazzi li l-ek. Xandur min l-owel fuqek. Kellem kontu t-tisawo da xħet U ma jien għan l-staqsik min l-owel. konverġenza min periti u min l li min l-owel għanna insolvo l-problema tal-licenziar tal-kontratturi. Un bat u maħt jitkellmu kol fuq simplifikazzjoni. Naseb, għet jiej Salet wis komplikata. Il-ballun ċertament iħed f’sa u f il l-gvern. ċed din tamlu? l għennet naħseb pozittif il-li għanna konverġenza għawija biex iħolna il-licenzjar tal-kontratturi. Tajja illi li l-MDA ti mhux mux l li sviluppaturi imman kanda li titkellem dwar il-kontratturi u kollu. l tisegwi daħk il-messaċ illi li mil-periti u manka minn diversi organizzazzjonijiet oħrajn u għatajjeb illi għedin fitri illi għem il ħtieġa tal-licenzjar, tal-kontratturi, u barra minnek il-gvern anka per mezz ta' dikjerazzjoni l-għamil il-Prim-ministru ġimali għaddiet illi f-marzu se jikolna la bots li bieħ se jikuna għedin noħorġu biex eventualment u finalment jikolna il-licenzjar tal-kontratturi. Marduġ nħarsu lejn il-licenzjar tal-kontratturi bħala xaħġa waheda għaliex id-bidla li għemżon fil-settur tal-kostruzzjoni jorbot ma diversi bidliet għal inti għandek diversi players fil-qasam tal-kostruzzjoni, ibda minn minu sviluppatur, il-sit, għandek l-aspet tal-health and safety, l-aspet tal-kontrattur, l-aspet tal-perit, l-inġiniera, fejemek u koll rajna tibdil, per eżempju, bidla importanti li rajna fil-ħarta s-sena li għaddit, huwa il-bidu ta' periti għakt ġdit, illi permett si għedassir reforma kif titħaddem il-professjoni tal-periti xaħġa tajjeb li nsemmu, għali per eżempju l-mod kif il-kamra tal-periti kienet t-disciplina l-periti kienet ta' regola li kienet ila ġeja mill-1920. U wissa minn Deċembru li għadda daħħalna periti għak bil-konsegwenza li anka l-istess kamra tal-periti għanda aktar mizuri li t-istatiju fil-konfront dwar kif joperaw il-periti. ċifiri, l-upgrade li għamżon f'dan il-settur, Iva, il-li naraw kontratturi aktar seri, aktar dedikati, li jkollna aktar taħriġ fil-ħaddima, illi jinti jkollok aktar professjonisti imħejja biex it-tip bini li f'pajjiżna inkunu mħejjin għalih għaliex qed ngħid dan għaliex numru ta' snin -um, ilu ir-relazzjoni fuq is-sit tal-kostruzzjoni kienet marbuta bejn il-perit u l-bennej, -il il-bennej liċenzjat li ma licenzjat da tal-lum. Però tip ta' bini li kien jimbena 30, 40, 50, 60 sani u kompletament differenti minn dak li għedin namlu għawnek u għedin namlu l-lum. U għallura l-upgrade u l-update ta' regolamentazzjoni ta' kif isiru l-affarijiet għad-tib ta' svilupp li fil-pajis trit seħ setkun edha s u l-gvernu u kommetit illi namlu dik il-bini. Għabbel mandur fuq s-sell nizami, kellim tal-oppozizjoni, kellim tal-partizjonista. Risposta l-missoqsija sempliċi. Il-licenzjar tal-kontotturi, permet, parti minn reforma jonkella reazzjoni għal-bżon li da dell-attività ekonomika tiġi regolata, iz-ekonem xie forma ta' strutturi, ta' dispozizjoni. biex li sendumu għabel ma naraw? Ser. Mate, li edin, eh, ovvjemen, dal licenziari seħ. Kif diġa semmejt hemm commitment minn nata l-gvern f'Marsu se jkollna li permezz tiegħu se nkunu qegħdin nista' ovvjament li tkun hemm proċess ta' konsultazzjoni pubblika biex kull min interessat jista' il-kontribut tiegħu f'dan il-proċess għaddejjin diġab diskussjonijiet mal-MDA, si kamra tal-periti, kif u kollan kamma entitajiet fej smajna, kif irridu nal-ġinaw. l se il-parlament mbati murat saj. L-għol net, parti mill bidla ti tissir permet fl flat dwar il-BCA biex jienħol u strutturi għalli meċxu un-implementaw ma għaffariet uħrajn jikun għad izni siru bħavvis legali allura l gvern ikun jista jimxib mot aktar spedit, pero fl-ħar mill aħar mardux ninsew. Illi dan irti kunem me stakeholder approach għalix fil-wakt il-li ridun irregolaw fil-wakt il-li ridun daħlu okay. mizuri johra, il ridun għaraw l-settur jadġorna jibqa' jiexi, pero jibdel il-metodi il-zbaljati il-li jħadda. Għanduru għal-simplifikazzjoni u għal-fat li għanna għafna inti tajiet iktar tart. Senli, ovvijament il-kem pala oppozizjoni għandkom il-għol t tumman u tarjaw kultant jammil il-għvern. Xukultant bystander, attivi fdik il-għanda xaqsa ma proposti F'dal-assan partikolari. ċet, ċta' għamlu differenti għam li għet jamlu l-għvern? ċta' differenti? Zgur, mankax krux sa' ajna. E il-licenzjar tal-kontraturi illa t-issemma 2009. F'i 2016, 2017, ħadet zvolta iktar, un um batisa ekkalmat, f'i 2019, erġajna b'dejna n u, u issa jider badna ċertu ritmu. Mela, it-kaxkir ta' it-tini, ma' nużawx il-metodologija li d dġant tużat. Anka per eżempju Pal, fil-kas tal-BCA, li nħol u struttura u mbaddin l-istruttura iktar mill tinsimplifika t komplika l-ħajja, toħloq il-problema ta' over communication, anka fuq il-siti, over communication fil-sens. Illi għandek għandek silos li daw suppost jaħdmu f-sinerġija imma bejnietom jaħdmu b-mezzi ta' komunikazzjoni burokratiċi. Din toħloq problema għax apparti li t iż izzit li spejjes u ti frustra. U metta ti bdaħdiħ la frustrazzjoni għax u għati li t hemm li inqas in entitajiet? E aħna bħal-oppozizjoni nissuġġerixxu u dinha Jekk minn s-sajf zbal kienet intervista mi għak f-sajf. F-sajf, f Illi namu re-engineering. Re-engineering għalix, matul iż-żmien, with all good intentions. Ġvida ma kremm ħadd il għalina għarrit namel kaos, kull ħadd prova mill-aħjar li seta biex isib is-soluzzjonijiet. Imma Meta inti. Inti binti, imiti jattaqbel li faċ, mela, jieġi sejver balzano jgħajt l-affariet ma emferxin fu s-bazax l-entita, eja n-semplifikazzjoni. Mux faċ li mux U skulli li, u l-BCA naqset ħafna, daw kienu xie 24. il-BCA għamlet dik il-bicċa li ġara kien illi ma zmin biex insolvu problema u biex forsi ma su xil kallu ta' dak u tal ieħor għaliex dan huwa hija industrija vera komplikata. Għandek ħafna ġbit taħbula, għandek ħafna interessi. Ma taqbel li għandu jisir xi ħaġa definitivament. Bla dubu. Għanna fuq liċenzjar naqblu. Qabel bandur, qabel fuq il-Ministru fuddi tal l-kuntratturi għax ir-realtà hija mela għandek liċenzja, għandek warrant tal-perit, għandek Żviluatur bagikament m'għandux warrant, laqqas għandu bżonn ikun liċenzjat għax danwa qed juħu r-riskju. il għu huwa l-warrint tiegħu. Iridkollu s saxħa monetarja. U bbagħad għandek ni soħra li għandhom liġek: bennej irid ikun bennej, meta xtaq ma bad bennej kwunk. Mbagħad għandna l-kuntrattur. Il-kuntrattur għana nħadd ċandu mekunu l il-kriteri, fil qosor ħafna għabbel mandu l-forminissu, ċandu mekunu kunu il-kriteri biex kontratur li kun jista jopera f'dinja dinja moderna fejn għana ċertu obbligi? Jekk inti għandek line of communication mela il-perit jieti d Il-perit jieti specifika il-kualita ta' d-dizin x-materjali ridu jintużaw, mixtures ta' konkret et juhlu l-specifications. Il-kontratur u għadak li rritjatwa mela zgur, zgur, irridu nissimplifikaw dik il-komunikazzjoni. Issaħna fuq il-sit tal-kostruzzjoni. Kompetenza u kol, muxek? Appuntu. Għandek u kontratturi, għanna tipi ta' kontratturi, għax jistajkun li ħanarġaw namlu l-izbal u namlu l-affari nof skedda. Għanna għanna tipi ta' kontratturi, għanna l-kontratturi l-ratati mal-kostruzzjoni, dawk li ħamlu juqqaw, eċetra u għandek il kontraturi relatati ma' servizzi U għanna problema kbira fejn fid-dizin il-servizzi jisom jiġu dawk tal-axħar. Bil-konsegwenza, bil-konsegwenza, illi dak il-dizin illi għamel il-peri, meta jidħlu ta' servizzi jaffetwa u kol dak id dizin Mela, li fdaw il-diskussjoniet wara l-kwinti li ma' għatwa nisimaw dwaru, jaw nisimaw ma te program pal-ta, dat ta temi am. Xe t-tara jinti pala, kieku għalla kittini rezume asir, ta xġara f'daw il diskussjonijiet. U fejsa naslu? Da il-ħol-in tal-BCA kien pass importanti ferm. Il-fat li jinti għandek autorita il ja iffokata fuq l-ezekuzzjoni tal-proġetti, xafna drabi ma t fuq l-kostruzzjoni, fuq l-izvilup, nintilfu u nitkelmu fuq l-aspetti tal-ippjanar. Mentri illum għanna autorita il li jaffokata fuq kif se għamlu il-proġetti aħjar. Jina konvint il n-nies ħafna mill ilmenti tagħhom fuq fil-rigwar ta' dan il-settur ġejm il fat l-aktar mill mod kif uħut min n-nies li jaħdmu daw il-proġetti il mod kif jgħamlu U l-BCA il-fat illi l-lum għandek sistema illi qabbel ma tibda proġett inti tit-tispiega kif se minimizza l-incidenza fuq it terzi il fat li jinti għandek insurance policies, il fat li jinti għandek garanziji bankari, il fat li jinti għandek method statement illi huwa rabta dwar kif tit biex jekk inti ma timxiex miegħu ħajkun hemm għandha riżorsi llum il-BCA. Il-BCA komplet kabbar ir resursi fil-fatt fl-aħħar xhur waħda mill-affarijiet li komplejna nkabru hija l komplement ta' marbuta mal-ispezzjonijiet mal inforzar U jekk nara anka l-istatistika. proactiv jew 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 tirjaġġi Illum qegħdin naħdmu fuq żewġ binari. Ovvjament ħajkollok ħafna farid li ġejjin minn rapporti għaliex inti mandekx l-ispetturi l-ħin li kollu kullum kien. Però qegħdin nagħmlu wkoll u qegħdin nintroduċu b'sistemi fejn naraw illi b'mod proattiv ikun hemm numru ta' spezzjonijiet fejn aħna dinna raw il-li l-obligi ta' kontrattur qabel ma' beda mal l ikunu saru, mela dik hija bidla ċerta. Pero kif kondet najtu, unħu spunt minn dak għal stelli, illi anka l-fat kif niddisinjaw, kif, kif naħsbu f'dan is settur ma nistawx nibqaw nfasslu dan is settur bil-mod kif kien jisir qabel. U għallura l-bidla radikali u l-ħtieġa ta' kontratturi li kollom arfin u <coughs> nis li kunu trejnjati, hija waħda mill-aktar affarit importanti. Da kollu jikreja u kol, situazzjoni li jekk kontratur irridu iktar iktar rispettus li regolamenti, irridu kun iktar preparat, etc, etc. Da jifisser ħin u flus. Ifisser e da jittrasferi hissa l-affordabilita da ismajna da weekend mil-politiċi, mil-permilistu. Di jissir iktar diffiċi. Għal-ħaris inħarsu no li l-affordabilita għax l-affarijiet jissiru kif meħteċ u kif suppost. Jena nemmen, illi, li ta' l laffariet kif suppost ħafna drabi u għakustjoni ta' xsib, li jinti mux taqbatu ta' laffariet kif jiftillek, imma jem metodi kif jinti ta' -la lejn, kontratur. -kontratur obligu, hala, employer, l laffariet brispet, kem lejn eħan jihdu kontratur, il kontratur għandu obligu għala employer, għandu l-obligi lejn l-impiegati tijaw, u għalek jitlu kol kustjonijiet ta' saħħa u sigurta' fuq il-posta xol fejn emmek għada stessa nkunu għedin n konsultazzjoni publika dwar bidli li ridu namlu fuq persona fil-qasam tal-kostruzzjoni il project supervisor. Dak li kunim għabbat mil-klienti jew mil-kontrattur illi li jara li l-aspetti ta' health and safety fuq dak il-proġett għet jiġu segwiti. Ebbek jem l-akuna jem problema taħseb. sef. Irridun kopli, fil semmejna il-program fil-parti l fil multi li ħarġu l-BCA, kienem l-izvilupator, l-izvilupator u l-estijom. Il-site officer. il Li d-sertak imperit, as-muġ bil-forsi kumperit. Imma li l-imminek, anka minnaħa ta' health and safety, im diversi għaffarit uħraħin li ridun fl fil fosthom fostom il fat meta inti kulloħin ki jesta maġisterja li maddum xisnim biex ta' sa l-konklużjoni min ridi tressa resa Imma parti daħil punt.

U waħna dak li rridu nagħmlu, rridu nkomplu niċċaraw ir-responsabiltajiet li diġà jeżistu. Għax jekk naħarbu bl-idea li l-lum memx responsabiltajiet mhuwiex il-każ. Irridu niċċaraw aktar ir-responsabiltajiet li diġà jeżistu fil-waqt li ndaħlu responsabiltajiet ġodda. Imma marbut ma' hekk, il-kwistjoni tal-liċenzjar se tagħti livell biex ngħidu ta' kwalitajiet li rtikollu xaħat biex jidħol b'mod partikolari fejn jidħol il-bini, it u riskavar li huma it-tlet elementi jew lenin illi fuqhom se nkunu qegħdin għal dan il-proċess. Għax irid ngħaddi għal suġġetti għor, imma qabel ma ngħaddi għal suġġetti għor, fil-qosor ħafna tnejn li jintkom, imma nibda bik Ministru. Is-simplifikazzjoni, fl-opinjoni tiegħek, mill-perspettiva jista' tal-Gvern, temmen li għandna wisq entitajiet u li rridu naraw kif nistgħu forsi x-xol taħħom jieġi ċentralizzat? Jien naħseb li jrid ikun hemm sforza akbar ta' kollaborazzjoni bejn l-entitajiet għaliex mhux dejjem inti tista' tnaqqas in-numru ta' entitajiet. Li nista' li fil-qasam tal-kostruzzjoni l fatti li llum għandek it-tlet entitajiet ewlenin li jaftu magħhom il-qasam tal-kostruzzjoni u l-planning BCA u WHSA biex ngħidu fuq is ta' kostruzzjoni qgħu taħt Ministeru wieħed qegħdin naħdmu aktar biex niffaċilitaw anka permezz ta' MOUs bejn l-entitajiet kif jikkollaboraw aktar fl-imkien. Dinja vizjoni rridun komplu naħdmu fid-dinja fejn għandek aktar digitalizzazzjoni tistanka permezz ta' IT platforms illi tqarrab l-affarijiet flimkien, però żgur illi eh, dan huwa parti minn proċess iva rridu nissemplifikaw imma żgur li nirresponsabilizzaw. Jiex tixtiġġi nżommu li għandna jew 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 nżidu l-komunikazzjoni fil-qosor ħafna. l ħaġa meta ġew spar parjati f'diversi entitajiet kellna problema ta' riżorsi, ir in inqasmu jekk illum tmur il-planning authority u s-saqsi fejn huma l forward planners, ma s il-ħat jow s-siftit. Għabel kienem sular sħiħ. Sular sħiħ tal-planning authority kien forward planners. Illi daw mux fuq il-permess tal-lum għada xirridu minn pajizna.

fuq il-komunikazzjoni għal ministru bejt dipartimentu wieħor jagħmlu hemm mowju. Ġifieri ara kemm hija komplikata, daw jagħmlu bejt dipartimentu ieħor jiddiskutu kif ħajftemu. Okej. Mela għandu dan huwa suġġett huwa vast, U jittratta suġġett, forsi mhuwiex daqstant dejjem nħobb sexy, iżda li huwa parti mill-ħajja tagħna tal-Maltin u l għas li u għal il-motur ekonomiku li tantu ap apparenti u kifu kol li għal tantu għu multiplier effects. Għandur imma eh, explainer minn persona li ċertu su u għal soġġetti ġurnalista għu għu settur settur U tlabtu biex jgħamlu. Mux uffiċjal tal-Planning authorities. Mux uffiċjal tal-Planning Authority. Etlek mux soġġetti għandu opinjoni. Imma għamel bieċa, tajba f'dak l-għandu ma' statistika li juri kol real time xiet jġi pajizna. Nitlu per Turina. Torina, il-komment ta' James Zobono, ġurnalist mal-gazzetta Motu, zej, kif kol personali li ilu jeħdem da' settur tal-pjanar, tal-izvilup, ħana għu xkellu James, klip interessanti. Naħseb kull għandu għajnej fuċċu u għet jara t tila kullun kien. Jisom swar ta' 5 li għet jitċir kundaw li bliet kemf Malta u kemf Għawdex. Bis biz fil-5 snin bej l-2017 u l-2021 ħarġu kważi 5.000 permess għal dar ġdida. Evriċ l-autorita tal-pjanar għet toħroċ 30 permess għal dar ġdida kull jum dotu festi inklużi. Ħafna minna qed titaqlu għaliex qed jiġri dan kollu f'daqqa waħda. Bla dubju, hawn aktar flus flidejn. U għaw domanda ġdida l propjetà x'pronata żieda, bla preċedent fil-popolazzjoni għalkemm fl-2006 kien hemm il-famuża rationalization li tkabret l-erja tal-izvilup berja daqs li t-ġiwi. fil snin bejn l-2010 u l-2014, ħarġu madwar 17.000 permess ġdid għal-djar ġodda. Pero li ġara fl-ħar snin gvern eżat kif tela fil-gvern, beda sensila ta' l ġodda li ibidlu l-goal posts favu l-izvilup. L-aktar eżempju ampanti kien għanek fil-linji gwida tal-izvilup tal-2015 li permezz tijaw dik li, li kienet height limitation ta' żewġ jew tlet solari bil penthouse inbidlet mod maġiku binijiet ta' ħamel solari. U biex naxuwa anka per eżempju hotels, ġew jikwalifikaw għal xi zewċ solari oħra. Ħafna skoprew li jistgħu jsiru sinjuri żgħar billi l-art tagħhom lill-iżviluppaturi biex dawn iwaqgħu kollox u jibnu blokok ġodda. Ma dan nżidu policies oħra bħal tal-high rises li issa spiċċajna anka li joħorġu permessi għal blokka ta' solari f'xi lokalità bħal naxxar, lokalità bini tradizzjonali. Anka flow diżett għal ikon ikollna ngħidu li Dan laħar, tar u iktar konxju għet johorġu però permetsli, pero għalċi zmin kanna dil-polishi ta' il-Rural Policy li bdietħalli l-izvilup ta' gribeċa tijaw bieċiet dumi bdulla vilel bil-pulx. U biex nindirizzaw il-problema tal-affordabilita' li għet jissir problema kbira, flokis il-gvern jitħol fi suq bil-propieta jittijaw, ed nissussidjaw i xiri tal-propieta u bekk eddin nissussidjaw indirettament il-profitti tal-industrija tal-kostruzzjoni kulħat naħseb qed jirrikonoxxi li Malta qed tikriħ. Il-ħmar dejjem għet iwaħħal f'dembu. Dejjem ngħidu għax hemm il-local plans, għax saret ir-rationalization. U dejjem nużaw l-iskuża illi id-drittijiet għall-iżvilupp li nataw minn gvernijiet differenti fl ħar 20 sena ma jistgħu qatt l lura. X'se nagħmlu xi ħadd ħajtħajjar bil-land reclamation jibda jibnib fil-baħar? U għemek smajna l ċertament u persona li għandu l-veduti tijaw ma prezentaw koll il-fatti. U l-fatti dawk mu miex nasib fatti Ministru, ovvjament danu mux il-sujġet propju tal-lum, izda u għamarbutu koll mal-prezzjoni. Ġivri, il-lum ċertament tara l-statistika uħra li ma semmix German Zabono kama unis li u ma homeowners, kama unis u koll li għandhom tini dar kamonis li għandhom investiment fil-bini. Ġifir l ma fatti li ċertament il-maltin. U domanda għal-propieta. Eżat, eżat. U emmu kol il-fatturi palma semma u kol iktar plus dej iktar nis, popolazzjoni t tikber, eccetera, eccetera. Iżda emmu kol il-responsibilta ta' kompala politiċi li ma tasbu bis fil-lum, u tasbu fada fil-ġenna s-sirta warajna fil-tfal ta' għana. Kol kozik għan unva, irudu differenti. L-għenet naħseb tajjeb li nispiegaw punt mill-bidu li mill-istatistika li jagħmel referenza James De Bono, illi jinti minn li fl-2006 għvern nazjonalista kien kabbar mod psaħtu il-postijiet ta' svilup fl ewwel snin għabel l-2013. Minħabba l-andament ekonomiku li kien eti il-ħin kollu, laqqas biskunet japplikaw in għall-applikazzjonijiet, mentri għandament psaħtu ekonomiku kien wassal biex inti għandek aktar applikazzjoni jietax l-andament ekonomiku kien aktar bsaħtu. Pero l-lum jiena najt li għedin naraw il rezultat ta' dak li ġim fl fil-2006. Għalix l-estensjoni tal building zones. U dak kollu li ġab fil-2006 għedin naraw għax il-lum siti għedin jimbidlu l-lum. Pero ta' li najdux għet jammel il-gvern biex inħarsu l-qoddim għalix stelli aktar kmina għalli man planners u fil-verita għaddejn bi-proċess importanti il-li l-qoddim li naslu lejt fizmin mux daqstek il-bot li huwa l-update tal-isped. Fejn jemmek jiddu għamlu evaluazzjoni xjentifika. L-isped huwa studju li kunet jisir minnaħta tal-Planning Authority fejn aħna jisir evaluazzjoni dan il-pajis xandu bżon. Għalix fil-fema tijaj, għalix fil-fema tijaj, il-mistoqsija jiddu għamlu bħala pajis huwa xtib ta' zvilup jieħtieċ u għanna għamlu biex aħna ekolna svilup illi huwa għali. Una sabbiti li għam mistoqsija illi gwida dan id-dibattitu, nemmen illi għam affarijiet illi għanna fejn nirranġaw fil-fat, anka fl-ħar bħġiet il-semma il 15 sena wara l-2006. Il-pajis imbidel u għanka il ta tal komunità maltija u ċi għam minħabba raġunijiet differenti. Tħanna fl-Europa, il-klima, il-ambjent, il fat Il-fat li tiraw nis iġi għadmu. Iġveri nti, inti konxu il fat li għanna sfidi kbar u dimna. Naxsepp il-li nkun etnon os, jek najt li man sfidikbar sfidi kbar u dimna, u għanna sfidi il-li rridu nħarsu lejom mux mod lokalizzati, ma b-mod aktar holistiku, mod il-li naraw l-aspetti kolla meħtieġa sija fuq it-tip ta' svilup, iġveri l-applikazzjoniet individuali, how they fall in place fil-kontest ta' kifet namlu l-affarijiet, si jagħmel dak it-tip ta' investiment li lidu nagħmlu bħala stat bħala pajjiż fejdi fejn l-infrastruttura, ġifieri huwa diskussjoni importanti. Għaliex fl ħar mill-axar dan il-gvern għandu kommitment li liva irridu nilħu il-miri ambientali li għanna għoddimna li huma miri importanti. Imma fl-istess ħin li t għazliet il-li komplu isostnu ekonomija li irridu komplu inkabruha. U f'pajis fej għandek popolazzjoni b'saxħita kbira għal-għaddaqst għal-pajiz, dan għana kompli zid i-challenges imma mus-sanaqta Stanley, jena dejem noħlom li kunem id-dijagġ differenti. Għafran d-għabbi, mil-kritġi tal-għven, d-għem kunem dil-ħagġa, għet t-kaxkur sa' ajkom. Ma' nismax bid-dijagġodda, id-dijagġodda, v-għal-rispet dwar kif għanna nimxu fil-pajis, x-direzzjoni għandhej kwaħn. Mux neġessar għamend jem t-fintar rota minn ġdijt. Per eżempju, x-ħagġa bazika ija pajizna kem jiflaħ. X-kapacita għandu pajizna. Jek insaqsu l-ministru, u <us> jisprobabli jajdinna lijem x għaddej. U <us> jisprobabli <us> dal-studio <us> għaddej. Kem ilu għaddej? Mela, yeah, number one. Muxet, xet, kif? Ma jena, mis Il-baziku, il ma jena għall-argument. Jena li l argument li jgħid li pajizna jiflaħ 400.000. Umbatti d-dizin. Xtaħmel, ta' bħadil 120.000 li għaw iktar aktarx u t-għidilom. l-barra li id pajiz demokratiku suqħieles. Ma u għap li Imma, imma, Jekk inti għazilt il-modell ekonomiku li ntażel fl-2013, mela fl-2013 intazel modell ekonomiku. Imma mbagħad bqajna b'sistema ta' pjanar u dejjem waħlu fi żmien in-Nazzjonalisti fi 2006. Hemm fejn ma jtreġix. Illum x'inhu l-mudell ekonomiku? Jien naqbel miegħek impossibbli dajmen waħlu fil-local press tal-2006, ma mhux il-punt il-mistoqsija tiegħi għadi argument li dejjem sejja, biex ikunu fer, eħdin delija kien di ta' popolazzjoni zejda, eċetera, eċetera, kompari għafti Bernard Grek. Ma l-argument aħħari huwa da, kif tista' tirregola? Kif jekk hemm karba għal aktar ħaddiem ma' barra. fil-qasam turizmu. turiżmu ma kif ġara fil Fil-qasam tat turizmu wara illi zidna żew solari, eċetera, eċetera, edna qoj. Dana l-iktar li nistaw nimlew 80% minnuta. minnuta, irridu aħna fil-bini jekk tara l-istudju tal-KPMG Novembru jew Ottubru li għadda, is-supply għabess għall-ewwel darba id-demand. Inti semmet qabel fil program illi qisha l-kostruzzjoni naqset għalhekk. Għaliex ġara darba is-supply għabess id-demand minnet qed jissupplixxi ma kellux dik l-urġenza biex jaħdem id-demand. Fadal fadal erba minuti u rritna għala, ma nistax Għandek għandek minuta biex tirrispondi xi nagħmel għala mal-Ministru. Realistikament għanna nħallu is-suq is-suq kif kienu jgħidu, jew għandna nirregolaw is-suq. Il-gvern jirregola s-suq billi jagħti direzzjoni għal Prim Ministru ekonomika. Meta fl-2013 ta' direzzjoni tajjeb il-kostruzzjoni u l-industria iffollowja dik id-direzzjoni. Issa li ġejna għaxar snin wara u ngħidu għandna problema, issa da' xejn tard. Għaliex inti u għaw l-planning okay. u għaw l-importanza tal-planning, jiġifieri il-starting point hija jien xi minn dal-pajjiż għaxar snuħra. Aħna fejn jidħol ambjent, et nitkelmu 2030, 2050. Fejn jitħol konstruzzjoni, għasna fu seġri għada. Għanna bżon li forsi meta dan is sujġet il-politiċi meta jġu f'dal program, għazal għax dawet mill-programmi fej jinn ovjament, policies, ikonu iktar speċifiċi. Għanna għandi iktar kif jgħajt l bif. Għal dar boħra, nitkelmu, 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 seri, mikro. Ministru, l-iktar minn zewġ minuti. Mux għax l għalek il-ħin, għax nitkellem ħafna jien ukoll. koll. minuti. Da' suġġett importanti, daw l-isfidi, popolazzjoni, ferru morru, jek għan nix nirregolaw. Portugal għadu kif barranin residence program għandhom problema li ċinizi għemmek daw jishtru l prezziet għalu, id-deċi daw da' sek, Aħna ma l-problema per se, ma l-prezzietu ċinizi russi għanna realtajiet uħra. Għanna bżon nibdaw nħidu deċiżjonijiet jibsa? Jina naħseb illi bħala pajis, xinu l-anewlini, bħala gvern, aħna l-anewlini, zgur li mux ħan ippermettu, se namlu minn kollox. Illi pajizna jaqa fxie sistema, xie situazzjoni ta' austerita, kif rajna qabel, li rajna raw ekonomija li t-murlura, aħna ridu dejjem. Inżommu għandament ekonomiku li jfisser aktar xoħla l-kulħat, aktar ġita l-kulħat li fisser li l-pajis ikompli miex il-qoddim. U l-aspet dik li fimma. Imma, issa, meta inti għax inti meta titkellem, dwar kwalinkwe polisi, il-qasam ta' xogħol, il-qasam tal pjanar il-qasam u x'inhu s x'inhu il-viżjoni ġenerali tal-gvern. Il-viżjoni holistika ta' dan il-gvern hija kif għadd aktar kmieni. Illi aħna rridu naraw aktar tkabbir ekonomiku, nafu wkoll u qed inżommu f'moħħna u rridu nindirizzaw ukoll il-miri ambjentali li semmaw wkoll Stanley tal-2030 l-2050. U allura fl-ippjanar li nagħmlu fil-fema tiegħi rridu dejjem inħarsu illi jkollna investiment illi wan ikollu dejjem value edit akbar fej edin naraw li nistawin tejbu il kwalità ta' kif jisiru l-affarijiet, ikonna il-kurraċ il-li nbidlu l-affarijiet għal-aktar kwalità, pero jina najtu ukoll il-li din il-bidla li aktar kwalità b-mod partikolari kif siħ fil-izvilup, zgur li jiġi ijfa minn direzzjoni fil-gvern, pero kol li konna stakeholder approach li koħat jifem il-li b'din il-qabza fil kwalità li dun għamlu fil imkien se jibbenefika minna kulħat. Ma jtifem u koll li kontra l Kol-deċizjoni. في في الاندولي تاع خبر في الاخر من الاخر دان واقفين لي الدجيدي. استنى زامي تكلم تاع البوزيسيوني في جوتي اللي كنت معنا دار بوهرا انا بزون نفوكاو فوق فوق البروبوست. في الجفرن البارتي لابورستا ما جفيري سوليسيونيات اللوم على هذا هو الجفيرن بريزنتي. ما نستيدن لوبوزيسيوني والكلمت لوبوزيسيوني بشوف يومنت Ikkun prezenti mux biex jikritika biss ma jħiħoġ proposti. Fl-istess ħin il gvern għandu jir-respondi u għal kritika u jħiħoġ mux biex jid-defendillir nif-summa jħiħoġ proposti. Stefan Senzot soħad-Ministru responsabli għal-numru ta' dekasteri. Eh, grazie tal-lit kontu għaw. Ken normak il-sevala u Andre Pizzuto, MDA, eh, tal periti, għabelu ukoll jitkarmu fuq dal-soġġet. Dejjem ibqgħu oh, Mana kull nar ta' l-appuntament għal ħabta ta' disa fuq TVM -tv mi Balzan, Balsan narakom it-tnejn -le, li ġej il-lejl it-tajjeb tal-li kontu um,